Il-Bart ta' Jannar iqaxxar ġilt il-ħmar u bil-kesħa li ħakmet lill-Ewropa fosthom lil pajjiżna bosta qed isalvaw ġildhom b'xi xarba sħuna. It-tabib tal-familja Dr. Malcolm Galja saħaq li fil-waqt li bosta jirrikorru għal xi ftit wiski sabiex jisħnu, fil-waqt li fil-moderazzjoni l-effetti jistgħu jkunu tajbin meta wieħed jesaġera jkun qed jistieden l-inkwiet. L-wiski f'ammonti moderati għandu wkoll ċertu antioxidant properties, jiġifieri jgħinu wkoll kontra l-mart. Però ovvjament f'ammonti kbar fejn ġieli jkun hemm ħin jeseġera mhuwiex tajjeb. Attwalment l-alkoħol fil-fatt il-problema kbira li għandu l-alkoħol li jniżżillek attwalment isaħnek għall-bidu imma il-core temperature tal-ġisem inaqqasha. Fil-fatt ibaxxilek it-temperatura inti ġejlek tħossok sħun għax l-arterji li jkollok fil-tfittar fil-periferija jintefħu iktar allura ovvjament ħadd tħoss li nifsek iktar sħun. Huwa saħaq li tul dan iż-żmien kiesaħ huwa importanti li l-anzjani jilbsu sew biex iżommu sħan fil-waqt li jaraw li jżommu l-ambjent ta' madwarhom sħun ukoll. Jiena dejjem ngħidulhom isma' ilbes sewwa anke ġoddar għandna djar speċjalment anke ta' ċertu anzjani jkunu umdi ħafna jkunu kisħin u żomm il-post fejn qiegħed sħun u jixrob xarbit sħan. Fix-xorb sħun bħal te, kafè u xi ċikkula ta' sħuna bost għandhom ħabta li jżidulu ftit ħlewwa b'xi daqsxejn sokkor. Oħrajn għandhom il-perspettiva li l-użu ta' xi sweetener flok zokkor tnaqqas l-effetti negattivi fuq is-saħħa. Madankollu studju ġdid fl-Università ta' Freiburg ma sab l-ebda evidenza li sweetener waħjar għas-saħħa. It-tabiba Dr. Josiane Kutajjar saħqet li fil-waqt li m'hemm l-ebda evidenza li l-sweetener waħjar għas-saħħa, il-moderazzjoni tibqa' essenzjali. It-sokkor b'ammont raġonevoli u f'bniedem li m'għandux xi kundizzjoni li timpedih milli jieħu zokkor m'għandux għal xiex ma jieħux ftit ta' zokkor ma' dik ix-xarba li jixtieq jieħu. U mbagħad ukoll b'mod naturali hemm l-għasel l-istess bħaz-zokkor bil-qis. U hekk kif Jannar ix-xitwa tagħmel tagħha u alla ħares ma jkollokx fejn tilqala, ilqala b'mod għaqli sabiex meta tgħaddi l-kesħa ma tbatix ir-riperkussjonijiet fuq saħħtek. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.